this time of desperation, when all we know is doubt and fear, there is only one foundation. We believe, we believe, we believe. Islima għalikom, din hija t-tislima li Ġesu jagħti lill-Apostli tiegħu fil-Vanġelu li ħanaqraw illum aħna u niċċelebraw it-tieni ħadd tal-Għid, il-ħadd tal-ħniena divina. Ġesu jerġa' jirrepeti l-istess tislima tiegħu lill-Apostli fiċ-ċenaklu mbeżżejn mill-Lud. Islima għalikom. Ġesu jintela bil-ħeġġa, jintela bil-kuraġġ wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet biex jiltaqa' mal-Apostli. Tumas ma kienx magħhom. 8 ijiem wara l-Vanġelu jgħidilna Tumas kien hemmhekk u Ġesu jerġa' jidrilhom u jgħidilhom Isliem għalikom. U Ġesu jinduna illi Tumas ma emminx illi huwa qam mill-mewt. Għalhekk idur fuq Tumas u jgħidlu Tumas, ġib sebek l-hawn, miss ġenbi, miss il-pjagi tiegħi. Ngħidu l-verità, il-koll fina hemm biċċa minn Tumas. Il-koll irridu naraw biex nemmnu, il-koll irridu missu biex naraw dak li jkun qiegħed jiġri madwarna. Ġesu illum juri din il-ħniena tiegħu, Ġesu juri lilu nnifsu lilna fl-Ewkaristija, fil-preżenza tiegħu fejn hemmhekk fl-Ewkaristija hemm il-ġisem tiegħu. Jurina li hu magħna biex iġibilna il-paċi tiegħu, biex iġibilna il-maħfra tiegħu. Ejjew niċċelebraw dan il-ħadd tal-ħniena divina. Ejjew inkunu bħal mulej Ġesu, anka f'dan il-ferħ tal-Għid li qegħdin ngħixu flimkien fid-djar tagħna, billi aħna wkoll nuru ħniena ma' xulxin, nuru ħniena ma' dawk illi forsi ilna xi ftit ma nkellmuhom, ma nċemplulhom, jew forsi s-sitwazzjonijiet tal-ħajja qed iżommuna l-bogħod minnhom. Ejjew nixbħu lil Ġesu, ejjew ngħixu l-ħajja tiegħu u nuru mhux biss l-imħabba tagħna lejn xulxin imma l-ħniena u l-maħfra tiegħu. Inkomplu nifirħu b'dan il-ferħ tal-Għid, ħadd wara ħadd, għandna dan iż-żmien sabiħ qudiemna illi Ġesu qed juri lilu nnifsu lill-Apostli qed juri lilu nnifsu lilna. Illum juri lilu nnifsu bħala dak li jħenn jgħidilna biex impoġġu sebgħina fil-ġerħat tiegħu li jistgħu jkunu l-ġerħat li qed naraw ta' kuljum jew fuq televiżjoni jew nkella fil-familji tagħna, telefonati li nirċievu. Ejjew aħna wkoll ikollna sem minn din il-ħniena li Ġesu jixtieq jgħaddi lilna u nifirħu li qed nkunu parteċipi f'din il-missjoni l-mulej qed ikompli f'din id-dinja. Ejjew nkunu ta' spalla xulxin. Ejjew nieħdu ħsieb li xulxin b'iktar mod sempliċi. Illi nkunu qrib xulxin, billi nkunu qed naħsbu f'xulxin.